Il-kitbiet ta' Pierre J. Mejlaq huma marqa fil-kultura Maltija u Awċija, daqskemm huma influwenzati mill-ħajja barra minn xtutna. It-tim tagħna ltaqa' ma' Justine Somerville sabiex jitkixef aktar dwar l-elementi ewlenin f'kitbiet Mejlaq. Pierre Mejlaq twieled fl-1982, trabba bejn il-Qala u n-Nadur Għawdex, ħadem fil-qasam ġurnalistiku sakemm imbagħad fl-2004 mar jaħdem u jgħix l-ewwel il-Lussemburgu u mbagħad Brussell. Huwa kittib ta' proża kiteb kemm għall-atfal u l-adolescenti kif ukoll għall-adulti u l-kitbiet tiegħu ġew tradotti għal diversi lingwi fosthom l-Ingliż, il-Pollakk u n-Norveġiż. Fit-teżi tal-baċċellerat tiegħi stħarriġt il-kunflitt fiż-żewġ antoloġiji ta' novelli ta' Mejlaq. Issa meta qed ngħidu kunflitt m'aħniex qegħdin nifhmu kunflitt militari jew kunflitt vjolenti, imma huwa l-kunflitt li ħafna jargumentaw li jinsab fil-qalba ta' kull narrattiva. Fil-każ tan-novelli ta' Mejlaq huwa kunflitt bejn il-preżenza tal-passat fil-memorja tal-karattri u l-preżent li qegħdin jgħixu l-karattri, il-kunflitt bejn l-immaġinazzjoni tal-karattri u ċ-ċirkostanzi tar-realtà li qegħdin jgħixu fiha. Huwa kunflitt ukoll bejn il-kontroll li jħossu li għandhom fuq is-sitwazzjoni u d-djufijiet li kultant jidħlu fin-nofs. Imma naħseb essenzjalment ukoll huwa kunflitt bejn l-aspettattivi tal-qarrejja u dak li tippreżentalna n-narrattiva. Issa qed tibni belt, l-ewwel belt wara 11-il gżira infila li kollha nġabru fis-soft file l-aħmar li jekk kif joħroġ mis-siera fil-għaxija biex imur jieħu tazza kafè u ssib ruħha weħda, toħroġ mill-kexxun ta' ħdejn is-sodda, tislet mappa minnu u tinżel x'imkien fiha. Daqqa tiġi f'ħanut ta' ċikkulata kollu riħa tfuħ u trab tal-kokodina, daqqa f'salott b'televiġin daqs dinja u jkollha bil-ġri tmur tfittex il-bib ta' barra qabel jaqbduha u jaħsbuha xi ħalliel. U ġieli spiċċat f'nofs ta' triq, qalb il-karozzi u l-muturi. U fuq il-mappa kont issib kollox. Għat-tfal kien hemm skola mdawra biġnien kollu siġar tat-tuffieħ. Għaż-żgħażagħ università żgħira biex minn hemm joħorġu għalliema, tobba, inġiniera u periti. Wieħed mir-romanzi tiegħu Riħ Isfel rebaħ il-premju Terramaxka għall-adolescenti fl-2008. Imbagħad il-ġabra ta' novelli tiegħu Qed nistennik nieżla max-xita rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fl-2010. Il-ġabra ta' novelli Dak li l-lejla ħallik tajt rebaħ il-premju fl-2012 u mbagħad fl-2014 l-istess ġabra ta' novelli rebħet il-Premju tal-Letteratura mill-Unjoni Ewropea. Jekk nistgħu insemmu ftit mill-karatteristiċi illi jidhru fil-kitbiet ta' Mejlaq, fost l-oħrajn nistgħu ngħidu li l-użu tal-lingwa li huwa dejjem frisk u dejjem immaġinattiv fil-kitbiet ta' Pierre. Nistgħu nsemmu wkoll id-deskrizzjoni tal-ambjent kemm interjuri kif ukoll esterjuri, id-deskrizzjoni li hija dejjem b'saħħitha daqs il-ġrajiet li qegħdin jiżviluppaw. Mbagħad naħseb karatteristika oħra hija l-ispazju li toffri lill-qarrejja. Għaliex naħseb in-narrattiva ta' Mejlaq nistgħu nsejħula narrattiva ġeneruża fis-sens li toffri ħafna spazji għall-qarrejja sabiex jimmaġinaw u sabiex jaslu għal konklużjonijiet tagħhom. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.